Merħba tfal, jiena Miss Franziska u miegħi għandi lil Strixxinu, merħba Strixxinu. U nilqawkom għal storja oħra. Illum l-istorja jisimha Grigio il-Qattus. Din l-istorja kitbita Francesca Kutajjar u l-istampi huma ta' Svetlana Magro. Issa tfal x'qed taraw fuq il-qoxra tal-ktieb? Għandna Qattus li nimmaġina diġà indunajtu x'jismu u għandna xi ħadd ieħor hawnhekk, għandna tifel jew raġel. Min taħsbu li hu dan? Ejjew nibdew billi naqraw il-ħarsetta li tkun fuq wara tal-ktieb u tagħtina toma żgħira tal-ktieb. Il-ħajja ta' Grigio kienet mimlija avventuri, uħud minnhom kemm xejn riskjużi. Għalkemm kien Qattus tad-dar, xorta kien iħobb jiġġerra mat-toroq tar-raħal. Li kieku kien jaf x'kien hemm lest għalih, żgur ma kienx joħroġ f'lejlet il-miliet. X'taħsbu li ġara tfal f'lejlet il-miliet? Ejjew niskopru flimkien. Kien għal-ħabta tal-miliet u Grigio, Qattus imdaqqas, sufi u gris kien qiegħed ixxamplat mitfuħ fuq tapit igawdi is-sħana tal-heater. Għalkemm Grigio kien Qattus ta' ġewwa, sidu kien jaftaħ barra fil-bitħa matul il-ġurnata. Iżda Grigio ma tantx kien idum magħluq bejn l-erba' ħitan. Kien jitla' jiġri t-taraġġ li jagħti għal fuq il-bejt, jitla' iħuf fuq il-bjut, jaqbes minn ċinta l-ieħor u jipprova jsib ma' min jagħmel ħbieb ġodda. Lejlet il-miliet fl-24 ta' Diċembru, Grigio telaq pas-soltu għal rieħu. Ħin minnhom sema Qattusa tnewwaħ. Grigio waqaf ħesrem biex jara minn fejn kien ġej il-ħoss. Minnu fih induna li Qattusa falqa fil-viċin kienet inqabdet ġo borża tal-plastik. Grigio kien jaf li biex jgħinha kellu jaqbes oli taż-żewġ sulari. Ma kinitx l-ewwel darba li qabes u għalhekk għamel il-qalb, għamel il-kuraġġ. Ħares sew madwaru biex ikun ċert li ma kien hemm xejn. Żamm nifs il-ġewwa u 1, 2, 3 qabeż għal isfel. Ir-riħ kien jinħass kiesaħ ma' wiċċu, imma kesħa ma kienx qed iħoss bl-eċitament li kellu fuqu. Bum! Grigio nstabat mal-art. Ħadni ħajja l-erwieħ għal bejnu u bejn ruħu u jmiss wiċċu ideħ u saqajh biex jara kien x'għadu sħiħ. F'ħakkatajn telaq jiġrib kemm kellu saħħa lejn l-għalqa. Il-bambin batek qartlu minnu fih il-Qattusa bebbuxija. Ġejt inħarbex fil-borża, forsi nitrejjaq għax bdejt inxomm riħa ta' ħut u minflok tajt idi ma' fl-ixkun tal-ħġieġ. U mela ma jafux li l-ħġieġ nisseparawh u nirriċiklawh, qal Grigio. U hawnhekk qed naraw il-Qattusa bebbuxija bil-ferita li ġiet ikkawżata mill-fliexkun tal-ħġieġ. Kif taħsbu li qed tħossha tfal il-Qattusa bebbuxija? U ħannaraw ftit Grigio ser jagħmel. Bil-paċenzja kollha, Grigio ħareġ qiet il-Qattusa mill-fliexkun u bil-galbu neħħa l-ħġieġ li kien daħlilha. Beda jilaq il-ferita biex jieqaf id-demm. Tgħid kemm irringrazzjatu u għanqitu magħha. Grigio ħassu kburi bih innifsu u lebbed biex imur lura d-dar. Bejn żaqqu bdiet gerger bil-ġuħ
u bejna x'kien diġà beda jitla. Iżda issa kif kien se jitla x'waħda din? Aj ma zaqqix biċċa ġratli, qal Grigio. X'taħsbu tfal li ser jagħmel Grigio? Telaq jiġri lejn id-dar, jittama li xi ħadd joħroġ u jarah. Ma kienx jaf x'għawġ kien għadu jrid jidħol fih. Ma laħaqx għamel 4 passi oħra li ma darux għalih 3 klieb feroċi jimbħu bi snierhom mikxufin. Grigio twerwer, sufu qam xewk. Fejn jaħrab ma kellux. Waslet tiegħi, sewwa jgħid Sidi, wara d-daħk jiġi l-biki, qali terter bil-biża'. Hekk kif kelb minnhom tassalt biex jaqbes fuq Grigio, il-qattusa bebbuxija tfaċċat minn wara l-kelb u granfat monqu. Grigio sab ix-xuqqa f'moxta u attakka il-kelb ta' ma' ġenbu. Fid-dadija tal-mument, fl-eċitament tal-mument, Grigio ħass xibka taqbdu u tollih il-fuq. X'taħsbu li ġara tfal? Beda jitħabat kemm jiflaħ biex joħroġ minna, iżda kien kollu għal xejn. Mit-toqob tax-xibka seta' jara l-qattusa bebbuxija taħrab u ż-żewġ tiklieb maqbudin. Mittaġen għal ġonnar, Grigio kien se jagħtih ferħ ta' ġenn. Issa żgur ma kien se jerġa' jiltaqa' ma' Sidu. Mix-xibka spiċċa ġo gaġġa. Ma kienx jaf x'laqtu, lanqas rid jemmen minn xiex kien għadda. Issa x'kien se jiġri minnu? Għala għajnejh u prova jistrieħ. X'taħsbu tfal li ser jiġri issa minn Grigio? U x'taħsbu li ġara eżattament? Tridu niskopru flimkien mela ejjew inkomplu l-istorja. Hekk kif kienet se tmur għajnu bih, ħarġuh mill-gaġġa u sapruhu ġo banju il-masħun. Ħasluh, dewwewh u tawh l-ikel. Iżda Grigio ma kellu aptit ta' xejn. Kienet iħoss in-nuqqas tal-familja tiegħu. Għaddew 3 ijiem u b'qalbu maqsuma Grigio baqa' ma miss xejn ma ħalqu. Sa dan it-tant, Sidu u l-familja tiegħu daru mar-raħal kollu, jfittxuh u staqsew lill-ġirien tagħhom jekk lemħuhx jekk rawhx. Fir-raba' jum, Sid Grigio kien qiegħed iqalleb il-paġni tal-midja soċjali. Meta fil-pront ra ritratt ta' Grigio. Sidu ġab għajnejh wara widnejh baqa' mistaġeb. Grigio kien instab u nġabar minn assoċjazzjoni tal-annimali abbandunati. Minnu fih ir-raġel għamel il-kuraġġ u ċempel biex jara minn fejn kellu jmur jiġbor lill-qattus. Min jistenna jitenna, wara ġranet ta' stennija, tistgħu timmaġinaw x'ferħ kbir ħassew Grigio u Sidu meta reġgħu naqdu flimkien. U jintras ma' Sidu fuq is-sufan, sib Grigio mar fil-qattusa bebbuxija. Tajt kienet fiqitilha l-ferita. Tajt kien se jerġa' jiltaqa' magħha. X'taħsbu tfal intom? Tgħid Grigio l-qattusa bebbuxija ser jerġgħu jkollhom xi avventura oħra flimkien. Nispera li għoġbitkom tfal din l-istorja. Issa jiena ħejjejt xi attivitajiet għalikom, però l-ewwel nett għandi mistoqsija għalikom. F'xi ħin Grigio qal lill-qattusa bebbuxija li huwa importanti li nisseparaw u nirriċiklaw l-iskart. Intom tafu għaliex huwa importanti li nagħmlu dan? L-ewwel nett huwa importanti biex l-iskart ma jmurx kollu fil-miżbla u jibda jkerraħ l-ambjent.
Tfal tajjeb tkunu tafu wkoll li meta l-affarijiet jiġu riċiklati, dawn imbagħad jintużaw biex minnhom isiru affarijiet oħra. U bekk ma jkollniex ħafna ħmieġ u żibel fil-pajjiż tagħna u ġvera u nevitaw anke xi inċident bħalma ġatilha l-qattuta bebbuxija. U tfal intom ukoll id-dar tistgħu titgħallmu tisseparaw u tirriċiklaw l-iskart u jiena u Strixxinu ħankunu qed nagħmluha flimkien din l-attività. Tfal żgur li d-dar innutajtu li għandkom daw il-kontenituri biex tkunu tistgħu tisseparaw l-iskart. Forsi indunajtu li għandkom borza griża jew ħadra b'dan is-simbolu fuqha daw il-vleġeġ. Dak huwa skart bħal pereżempju plastik, kartri u metall li jista' jiġi riċiklat. Imbagħad żgur li għandkom id-dar dan il-kontenitur żgħir dak huwa l-iskart organiku li fih huwa skart bħal pereżempju l-ikel jew weraq li minnu anke jista' jsir il-kompost. Għandna wkoll il-kontenitur tal-ħġieġ li jkun kannella u mbagħad skart ieħor li ma jista' jiġi riċiklat, jiġifieri l-iskart imħallat. Issa Strixxinu ser ikun qed jgħinni għaliex jiena kelli ftit affarijiet li sibt id-dar u ma kont se narmihom mill-ewwel, allura Strixxinu ser ikun qed jgħinni flimkien magħkom biex jgħidli ftit fejn irrid nitfaħħom f'liema kontenitur irrid nirriċiklhom jew jekk hux nitfaħħom fl-iskart imħallat mhux riċiklat. Mela ħa naraw ftit x'sibt id-dar. Għandi l-ewwel fliexkun tal-plastik. Ħa nara Strixxinu inti taf fejn. Proset ħafna Strixxinu din tmur il-fliexkun tal-plastik immur fl-iskart li jista' jiġi riċiklat. Jiġifieri fil-borża l-griża jew l-ħadra. Ħa naraw x'għandna iktar. Għandna kontenitur tal-metall. Dan fejn imur Strixxinu? Proset ħafna dan ukoll imur fl-iskart li jista' jiġi riċiklat. Għandna wkoll għadam tal-ħut. Tafu fejn imur l-għadam tfal? Ekku l-għadam ta' ħut jew ta' tiġiġ jew tal-laħam jista' imur fl-iskart organiku. U għalhekk nitfawha hemmhekk. Issa għandna dan il-foil. Il-bira ħadd takeaway tfal u allura issa għandi dan il-kontenitur tal-foil. Inti taf fejn imur dan Strixxinu? Ekku tfal affarijiet kontenituri li jkunu bl-ikel u li ovvjament ma jistawx jitnatfu dawn imorru fl-iskart mhux riċiklat imħallat. Apparti minn hekk il-foil ma jistax jiġi riċiklat. Ħanaraw x'għandna iktar. Għandna wkoll qoxra ta' banana. Din taf fejn tmur. Ekku, xhur tal-frott imorru fl-iskart organiku. Għandna fliexkun vażett tal-ħġieġ. Din hija faċli ħafna u ġvera. Ekku tmur fil-kontenitur tal-ħġieġ. Għandi wkoll ftit għandi werqa. Proset din tmur fl-iskart organiku. Għandi roll tal-kartun tat-toilet paper. Għandek idea fejn imur dan? Ekku fl-iskart li jiġi riċiklat. L-aħħar ftit affarijiet. Iva kos il-xhur tal-bajt dan taf fejn imur. Proset fl-iskart organiku. Għandna kaxxa tal-kartun. Din ukoll tmur fl-iskart li jista' jiġi riċiklat. U l-aħħar u mhux l-inqas kontenitur tal-plastik.
Proset tajjeb ħafna din ukoll tmur fl-iskart li jista' jiġi riċiklat. Importanti tfal li meta tkunu ser tirriċiklaw l-affarijiet u jkollkom fliexken tal-plastik jew kontenituri tal-plastik, importanti li qabel titfawhom, ovvjament tnatfuhom u taraw li jkunu notfa minn ġewwa. Din tapplika anka wkoll għal kontenituri tal-metall u l-vażetti jew fliexken tal-ħġieġ. Issa tfal l-aħħar attività li tistgħu tagħmlu relatata mal dan il-ktieb hija attività ta' drama. U din tistgħu tagħmluha forsi ma' xi ġenitur jew ma' xi membru tal-familja jew anke ma' xi ħbieb. Immaġinaw li intom grigio kelkom din l-avventura kollha u issa b'xi mod qed titkellmu l-lingwa tal-umani. U ħadd irrakkuntaw lill-persuna l-oħra l-avventura li kelkom, xi ġralkom, ma' min iltqajtu u kif ħassejtukom dak il-ħin. Tistgħu tagħmluha rexta interessanti anke mal-persuna l-oħra. Jiena u Strixxinu b'dawn l-attivitajiet wasalna fit-tmiem ta' dan il-ktieb. Nispera li ħadtu gost magħna u jiena narakom għal storja oħra. Għalissa, saħħa u ċaw!